F'Malta qal illi se jsabad sqajh, iżda fi Brussell għamel eżattament bħal bqija tal-mexxejja Ewropej. Dan ħareġ ċar mid-diskors li għamel Robert Abela tnejn filgħaxija fil-Parlament fejn hu stess ikkonferma li appoġġja l-pjan Ewropew biex ikun hemm aktar investiment fid-difiża u s-sigurtà tal-kontinent. Meta sa ftit tal-mument ta' qabel kien qed ibeżża illi dan huwa investiment fl-armamenti. Meta għamel l-istqarrija ministerjali tiegħu Robert Abela tant ftaħar li hu appoġġja dan il-pjan illi spiċċa sansitra jgħid illi bbaża l-vot tiegħu fuq il-klawżola tan-newtralità li kien innegozja b'suċċess Gvern Nazzjonalista qabel ma sseħibna fl-Unjoni Ewropea. Klawżola li tant kienet importanti li l-Prim Ministru spiċċa granfa magħha. Infakkar li meta ġi negozjat it-trattat lura fl-2003 u firmajna fl-2004, min kienet imexxi n-negozjati dakinhar kien aqli biżżejjed biex meta ġejna għall-artiklu li huwa tajjeb huwa tajjeb u jien komplejt nibni fuq dak li huwa tajjeb. Jien komplejt nibni fuq dak li huwa tajjeb. Meta nnegozjaw l-artiklu 42 subinċi 7 ta' trattat, nhar il-ħamis li għadda jiena igranfajt miegħu u daħħaltu fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew. Fi kliem sempliċi l-pożizzjoni ta' Malta kienet kollha kemm hi bbażata fuq kisba illi kien ġab b'mod għaqli Gvern Nazzjonalista u li tiggarantixxi l-pożizzjoni unika ta' pajjiżna.